L-iskandli fil-Mepa saru qishom l-ordni tal-ġurnata b'każ ieħor serju ħafna ta' permess skandaluż għal żvilupp fl-inħawi ta' Baldu fil-limiti ta' Had Dingli. F'investigazzjoni li saret mill-awditur tal-Mepa Joe Falzon jirriżultaw irregolaritajiet u ksur ta' policies tal-Mepa. Il-Mepa approvat dawn l-illegalitajiet mingħajr ma ħadet in konsiderazzjoni is-sensittività ta' dan il-post skedat ta' valur storiku u arkitettoniku. Bil-Heritage Advisory Committee u d-Dipartiment tal-Ambjent tal-Mepa jgħidu li x-xogħlijiet huma kontra regoli u l-etika. Flimkien ma' xogħlijiet li kienu approvati sit il-post tagħmel xogħlijiet oħra li qed jistenna li jkunu wkoll sanzjonati, inkluż pool. Fir-rapport li għamel l-awditur tal-Mepa fuq talba li saritlu mill-Professur Edward Mallija hemm saħansitra appell dirett lill-Prim Ministru Gonzi biex jaħtar kummissjoni li tinvestiga l-operat tad-DCC. Il-fatt li l-membri ta' dan il-bord kienu appuntati ftit żmien ilu mhuwiex biżżejjed biex l-individwi ma jiffaċċawx ir-responsabiltajiet jgħid Joe Falzon. L-awditur tal-Mepa fir-rapport ta' investigazzjoni esprimit ħassib tiegħu fuq l-atteġġament ta' periti li flok jgħinu lill-awtorità fil-proċess tal-applikazzjoni qed ifittxu loopholes fis-sistema biex jgħinu żviluppaturi jiksru l-liġi.